Id-dgħajsa b'madwar 200 immigrant, ħafna minnhom mill-Eritrea u s-Somalja, ħalliet il-punent tal-Libja jumejn ilu. Hija kienet fit-triqieta lejn Lampedusa meta nqalbet mal-40 mil il-barra mill-kosta tal-istess gżira Taljana. Minnu fih bdiet ħidma kkoordinata bejn il-Forzi Armati ta' Malta u l-awtoritajiet marittimi Taljani li waslet biex mal-50 immigrant ġew salvati. Fil-ħidma tagħha l-Forzi Armati ta' Malta tajret għall-ewwel darba il-Hawker Beechcraft Kinger B200 illi kien inawgurat il-bieraħ u li l-għada illum stess ipparteċipa fl-ewwel operazzjoni ta' tiftix. It-tfittxija kienet għaddejja biex jinstabu aktar minn 100 immigranti li kienu fuq l-istess dgħajsa fosthom anke nisa u tfal u li ħafna minnhom huma maħsuba mejta. Sa dan it-tant il-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström ħeġġet l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex pajjiżi bħal Malta jingħataw l-għajnuna li għandhom bżonn biex ilaħqu mal-influss ta' immigranti mit-tramuntana tal-Afrika. Fil-Polonja l-Prim Ministru Donald Tusk qal lill-Prim Ministru Malti Lorenz Gonzi li l-Polonja l-istatajn il-Malta fil-qasam tal-immigrazzjoni.